22 u daw kollha ta' rida tajba, daw kollha li jħobbu l-Ġesu, Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi. Illejla wkoll nixtieq nistieden u ħanamel dal-indirizz ta' dan il-messaġġ ukoll għall-mexxejja, pastors, leaders, diakni, evangelisti, profeti, apostli. Illejla dal-messaġġ ukoll ħajkun messaġġ ukoll għall-Prim Ministru, għall-Ministri kollha tal-Parlament u għal dawk kollha b'xi mod jissejħu nsara/Kristjani. Waqt li fl-istess ħin naf li dawk kollha li qed jaraw dan il-messaġġ pubblikament jista' jaraw ukoll anke jekk ma jaqgħux taħt il-kategorija tal-ebda waħda minn dawk li semmejt. Imma biex intkom tkunu tafu, jien ħankun qed nindirizza poplu li suppost jissejjaħ b'isem Kristu. Alright, għal dawk li forsi għadkom ġoddu għed tintaqgħu magħna l-ewwel darba, il-kelma nsara u Kristjani tfisser eżattament l-istess. Insara ġej mill-kelma Nazzarenu bil-Arbi u Kristjani ġej bil-kelma Kristu bil-Latin jew nkella bil-Grik. Kristjani, ġifieri tfisser stess ħaġa. Alright, f'Malta għandna Kattolċi, għandna Evangeliċi madwar xi 40 knisja Evangelika, għandna Pentekostali, Karizmatiċi, Neokatekumenali, dan huwa kollu, dal-messaġġ ħajkun kollu għalikom. U għet ngħid għall-Prim Ministru u għall-Ministri li għandna fosthom fil-Parlament, għaliex ukoll ħafna minnhom jgħidu li huma nsara. Sewwa, ħafna minnhom narawhom fuq televiżjoni fil-quddisat u jbussu s-salib. Jiġifieri jiena ħanuħu fuq dak li ħanitkellem fuq dak li nara, sal-qalb jara l-bniedem. Skużawni, l-qalb jara l-mulej. Jiġifieri issa ħantikom ukoll klawżola oħra. Dal-messaġġ mhux ħajkun faċli. Ħajkun għadma. Biex inti għal min jgħid forsi dat jgħid għalija ħansarħalek rasek, Iva. Għalik qed ngħid. Amen? Ħankun qed ngħid għalija wkoll, għax jien ukoll Kristjan. U għal dawk kollha li jħobbu lil Alla jħobbu s-sewwa u jixtiequ jikbru fil-mulej. Amen? Issa, wara dik it-traduzzjoni ejja nitolbu flimkien. Mr. Qaddis, nirringrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Mulej, kellimna, kellem il-poplu tiegħek. Opera inti bl-Ispirtu Santu. Mulej, inti ħaj, in fuq it-tron, u qed tkellem il-poplu tiegħek illejla. Nitolbuk, tkellimna ċar, għamel il-kelma tiegħek tinfed il-qalb tiegħi. Biddilni u trasformani bil-preżenza tal-kelma u l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Grazzi Mulej li inti tiddixxiplinani għax tħobbni. U jiena nilqa' it-talim, l-istruzzjoni u d-dixxiplina tiegħek bħala ibnek u bintek, parti mill-familja tiegħek fi Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Lut kapitlu 12. Lejla nixi nitkellem fuq il-Kristjan veru, il-Kristjan disċiplu, il-Kristjan id-disciplinat. Id-disciplinat. Il-Knisja meta Kristu kellu f'moħħu kif il-Knisja għandha tidher bħalu. Il-Knisja għal darb'oħra mhix il-binja laqas is-sala fejn tiltaqa' jew is-siġġiet, il-Knisja tfisser il-poplu. Fin-natura tagħhom huma bħal Kristu. Nitkellem fin-natura spiritwali ovvja. Hija bħal Kristu. U il-missjoni tal-Knisja hija bħal ta' Kristu, bħal ma l-missier batlili, hekk l-istess jien nibatlilkom. L-istess missjoni ta' Kristu hija l-istess missjoni tagħna. Xejn qas. L-istess Alla missier ta' Ġesu u l-istess Alla missier tagħna. L-istess Spiritu li ħadem ma' Ġesu, l-istess Spiritu Santu li jaħdem magħna. L-istess identità ta' Ġesu hija l-istess identità tagħna. Allura dawk in-nies kollha li jienu mandirizzajt
Dik hija l-missjoni tiegħek. Mhux li nkun bħal tal-partit, jew bħal xi persuna popolari, jew nipprova nimita lil xi ħadd li huma tad-dinja. Il-missjoni tal-Kristjan huwa li jkun 100% bħal Kristu. Sew jekk taħdimx ma studaxxa, segretarju, parlamentari, Prim Ministru, isqof ta' knisja, sew jekk ix evanġelika, protestanta, ortodossa, kattolika, apostlu. Kulħadd, mela dan messaġġ huwa għall-isqof ukoll tal-Kattolċi Maltin. Għall-kardinali, għall-Papa jekk jifhem bil-Malti jista' jisimgħu. Hi, nice to see you. Hallelujah. Why not? Amen. Jekk kull minuta Ġesu, u aħna il-qalb ma nafuwix, imma jekk aħna naqtaw li għajnu nitkellmu b'mod ġenerali, kull minuta Ġesu, ħankunu kollha flimkien fil-ġenna sewwa. Kull minuta Ġesu, issa minuta Ġesu Alla biss jaf. Sewwa aħna nista' jkollna ħiel tajjeb għax il-Bibja tgħidlek li tista' tarafha mill-frott. Sewwa jista' jkollok ħiel minuta Ġesu, u għandna ħafna ħiel minuta Ġesu le. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-ġudizzju tal-bniedem inħalluh fidej il-bniedem fidej mulej, imma l-ġudizzju tal-frott huwa fidejna. Għana ġenejda. Il-ġudizzju tal-qalb tal-bniedem hija fidej il-mulej. Il-ġudizzju tal-frott huwa fidejk. Fidejja bħala pastor. Fidej l-isqof tal-Knisja Kattolika mal-Kattolċi. Fidej il-papas tal-Ortodossi. Fidej. Għaliex Kristu tana daw id-doni u ministeri biex il-Knisja dejjem timmatura u tikber u tixbaħ lilu. U aħna kollha qegħdin fi proċess nikbru dejjem għalkemm naqgħu u niżbaljaw u dak kulħadd għax aħna għandna f'dan il-ġisem. Imma bħalma ġiel nħobb ngħid u bħalma tgħid l-Iskrittura, jekk naraw bosta eżempji fil-Bibja fejn għandek nies li żbaljaw, inkluż nies tal-Alla, inkluż apostli, inkluż profeti, inkluż bħal wieħed mill-kbar fit-Testament il-Qadim li għalih jissejjaħ il-Messija. Bin David li l-Bibja tgħidlek li qalbu kienet għal-Alla. Wara li avolja qatel ikkommetta adulteru, il-Bibja tgħidlek Alla xorta għallu il-ħabib tiegħi. Kif jista' jkun dak kollu? Għax il-bniedem xorta jista' jiżbalja u waqt li qed jiżbalja għadu qed iħares lejn Ġesu. Ejni mulej. Ġifieri mhux qed ngħidlek li b'xi mod għandna niskużaw il-ħażin jew id-dnub, imma għalhekk inħobb ngħidlek qogħdu attent għax inti l-qalb il-bniedem Alla ma Alla biss jaf fil-qalb. Imma fidejna huwa li aħna narblu u niġġudikaw għax Ġesu jgħidlek intom tkunu tafu minn huma tiegħi billi tarafhom minn fiex. Mill-frott. Mill-frott, il-Bibja tgħidlek taraf is-siġra mill-frott. Amen? Alleluja. Anyway, issa ħanaqraw Lut kapitlu 12. U ħanejdilkom ħanikwatalkom bl-amment skrittura li intom ukoll supposta fuq bl-amment Mattew 28 vers l-aħħar vers tal-kapitlu prattikament fejn Ġesu jgħid morru mad-dinja kollha. Xandru l-Vanġelu. Għamduhom fisem il-Missier, l-Ibn u Spiritu Santu. U għalmuhom. F'dak l-istess passaġġ Ġesu jgħidilhom għamlu disċipli. Ara, ħalli just in case għal dawk li forsi għandkom xi dubju ejn narawha flimkien malajr, ħudu paċenzja. Mattew 28 letteralment fl-aħħar il-vers. Amen? Vers 19. Morru mela għamlu disċipli. Kulħadd jgħid għamlu. Mela ħadd ma jsir disċiplu awtomatikament. Ma ssirx disċiplu għax tgħid Ġesu inħobbok. Ma ssirx disċiplu għax sempliċement tgħid talba dak li nsejħula talba ta' salvazzjoni. Importanti li tgħidha, imma dik għadek kemm introduċietek fis-saltna. Għadek m'intix disċiplu. Amen? Mela Ġesu qalilhom morru u għamlu disċipli,
Mela disċiplu jirrikjedi staġun, jirrikjedi xogħol, jirrikjedi sagrifiċċju, jirrikjedi żgur disċiplina. Għax inkella jekk m'għandekx disċiplina ma tikkwalifikax biex tissejjaħ disċiplu. Kristjan mingħajr disċiplina kull ma huwa biss konvert, mhux disċiplu. Convertible. Bil-Malti ma nafx jgħidu convertible. Jgħatu konvertit. Ġifieri xi ħadd li ġast għandu tag. Imma ma jfissirx li għax inti ġast tmur ġo binja, knisja, sala, tista' titaq barra fit-triq jekk trid, jew taħt siġra, jew taħt tinda. Daqshekk ma jagħmlekx disċiplu. Il-bniedem li huwa disċiplu huwa msejjaħ għal ħajja ta' disċiplina. U Ġesu jgħid li morru għamlu disċipli, jiġifieri nies disċiplinati. Mill-ġnus kollha, Malta inkluż, il-Parlament inkluż. Mill-leaders inklużi. Leaders anke kumiex jinnaf ekklezjastiċi, sew jekk kumiex pastors, rajja, elders, diakni, assisin, saċerdoti, inklu kollox, kulħadd. Minnhom kollha daw jidħlu għand Alla fil-ġenna jekk huma mhux għax qassis, u laqas għax huwa pastor, għax jekk hu disċiplu. Jekk hu disċiplu. U bniedem disċiplu fisser bniedem id-disċiplinat. U għamduhom fisem il-Missier li bejn Spiritu Santu u għalmuhom iħarsu. Għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajdilkom jien. Għalmuhom. Għaliex għandhom bżonn jiġu malma. Għax jieħu żmien biex issir disċiplu u jirrikjedi disċiplina biex tkun vera disċiplu. Jirrikjedi deċiżjoni, jirrikjedi commitment. Mhux ħass. Mhux għax ħassejt, infatti jekk inti tgħid għax ħassejt m'għandekx disċiplu. Issa, ifhimni sewwa. Jekk int ħallejt xi tip ta' ħass imexxik jew jiddeterminalek xi għażla importanti kristjana f'ħajtek għax ħassejt, jew għax rajt, jew għax smajt, jew għax xamlulek, m'għadekx timxi ta' bniedem id-disciplinat bil-kelma. U għalmuhom iħarsu mela biex tagħmel disċiplu jirrikjedi żmien. Illum smajt storja interessanti u vera birkitni u hija parallel mal-Bibja. Parallel mal-Bibja. Fl-Iskrittura titkellem kif fit-Testament il-Qadim kif tgħidlek kif il-Bibja, infatti tafu intom il-Bibja titkellem fuq l-agrikoltura, kif tiżra, kif tipprepara l-art, kif tħejjel l-art, kif tiżra żerrija, kemm għandha ddum diż-żerrija biex tikber, kemm iddum biex tagħmel il-frott, kemm iddum biex kemm għandek tistenna inti biex taħsad minn din ma jfissirx għax iżrajt llum tibda taħsad il-ġimgħa d-dieħla. Infatti fil-Bibja titkellem fuq il-prinċipju li inti pereżempju għalqa tagħtiha tħalliha tikber u ma tibdix taħsad sa qabel 3 snin, jew ċertu snin. U mbagħad kif taħsad, il-Bibja tgħidlek l-ewwel iġib l-ewwel frott. L-ewwel frott ta' dak l-ewwel ħsad. U mbagħad minn dak il-ħsad, il-Bibja tgħidlek iġibu lil mulej. Smajt testimonjanza llum vera birkitni, kien hemm xi ħadd li provadi, vera, diġrat vera. Ipprova dan il-prinċipju għal ħalli nar taħdimx u għamel siġra tal-larinġ. Le, kellu propja ġnien bis-siġra tal-larinġ. U għal l-ewwel siġra tħan għamel bħal tal-Bibja. Għal mhux ħaniġbor mhux ħanaħsad l-ewwel frott minnha. U għaddew 3 snin u l-ewwel siġra ħasdet u għamlet il-frott. L-ewwel frotta da ġaba lil-mulej. Tal-mulej. Letteralment, għal din hija l-ewwel frotta. Minn siġra tal-larinġ. Għal xi ħaġa tal-ħaġa bġrat. Għal wara 3 snin il-frott, is-siġar kollha bdew jagħmlu l-larinġ. Mis-siġar kollha.
Imma minn din is-siġra li jien ġibt l-ewwel frotta lill-Alla, il-larinġ kien it-triplu kbir. It-triplu kien kbir qal. Għall-oħrajn dew jagħmlu frott normali. Għal imma din is-siġra bdiet tagħmel ħafna frott u l-frott tagħha kien kbir u sabiħ. Minn din is-siġra li qal li jiena ġibt l-ewwel frott il-mulej. Qed tifhmu? Vera, ġrat vera, mhux istorja, ġrat vera, dal-farmer, il-bidwi beda jitkellem fuqha. Issa, il-bniedem talla huwa msejjaħ biex ikun dixxiplinat. U nemmen illum konvinzjoni li qegħdin fi żminijiet li qegħdin għax il-Knisja tilfet id-dixxiplina. Ma tallem li l-Kristjaneżmu tfisser dixxiplina. Għandna Kristjaneżmu tal-ħass. Fil-Knisja Kattolika, fil-Knisja Evanġelika, Protestanta, bosta minn dawk knejjes huma jekk kien ħossni tajjeb. Kemm minn ħossni tajjeb. Tal-ħass, ħafna Kristjani nsara kattoliċi ta' kull denominazzjoni u evanġeliċi jimxu Kristjaneżmu tal-ħass, mhux Kristjaneżmu tad-dixxiplina. Illum għamilt quote waqt li qed nipprova dal-messaġġ. Issa ngħidilkom xtejt għax nkella għax peress li għad ma ħantikom naqra is-soppa l-ewwel. L-starters. Ismaw dal-kliem għal kull min jissejjaħ dixxiplu fil-Bibja. Ġesu għal daw kollha li jridu jimxu warah, li huma ħajidħlu fil-ġenna, li huma salvati, li Alla ħajilqa' fosthom fiħdan u fil-ġenna. Jgħidulhom dal-kliem. Dak kliem li huma kollha fil-Bibja. Jekk trid timxi warajja trid tiġħad lilek innifsek. Illum il-ġurnata għandna knejjes jgħallmu kun inti nnifsek. Kun inti nnifsek. Le, dik hija dottrina ta' Satana. Mhux kun imkien ma Ġesu jgħidlek kun inti nnifsek. Anzi, bosta passaġġi Ġesu jgħidlek iċħad lilek innifsek. It-triq hija dejqa. U ftit isibuha. Illum f'ħafna knejjes, dak kollha li semmejt, ħafna jgħidu u Alla huwa mħabba, kulħadd ħajsalva. Ġesu jgħidlek f'Mattew 7, ftit huma dawk li ħajsalvaw. Ftit huma dawk li ħajdħlu fil-ġenna. Kristjani, make sure li tkunu post f'dawk il-ftit. Ftit. Mela qed jippritkaw Vanġelu ta' Satana. Li inti tkun satanist, la jfisser li inti tilbes xi stillettow u xi qalzi tiswed issikkat ma' kull grokna ta' ġismek. U laqas li inti kollok xi maskla bil-qrun, ħamra jew xi kappotto. Li tkun satanist taf xi tfisser? Ħanejlek xi tfisser mhux fajnejja, jew fajnejn il-gvern jew fajnejn xi komunità partikolari. Li tkun satanist tfisser li tagħmel dak li tint. Xi ftit xurilu Mark Lawrence Zammit, qed insemmiħ għax ħansemmih fil-ġid, li huwa raġel sew u għamil intervista u ħareġ ta' nies miegħi u fl-aħħar qal li tajt nisaħna pastor. Halleluja. Praise the Lord. Grazzi Ġesu. Imma tajtu l-Ġesu żgur. Praise God. Dan l-istess raġel għamel intervista lil wieħed f'Malta satanist. Tafx għal da satanist? Għal meta jmur bosta knejsa Malta, tex kemm jara satanisti? Mhux għax jmurru l-klab tiegħu tam. Għax nies insara tal-isem li jgħixu kif iridu huma, jagħmlu xi jridu huma, jgħidu li jridu huma, mhux vera dixxipli ta' Kristu. Mela aħna dak klimx għal satanist. Imma insa x'qal is-satanist. X'qal Ġesu? Jekk inti ma tiġħadx millek nifsek inti m'intix tiegħi. Ara imkien ma Ġesu qallek
inti bil-forsi tkun perfett. Imkien, kulħadd jgħid, Alleluja. Amen. Issa mill-lat spirituali, ovvjament jekk nidħol technical, jekk nidħol teoloġikament ngħidlek li int perfett. Ngħidlek fl-ispirtu int perfett. Imma aħna għad baqgħna ġisem. Allura fil-ġisem inti qatt ma tkun perfett. Amen? Jekk tiftakar, jekk tinsa li int perfett tiftakar infakar gi. Amen? Allora, mela. It-triq għadejja u ftit jsibuha. It-triq tat-telfin hija wiesa u ħafna jgħaddu minna. L-iskrittura jgħid fil-ktib ta' Timotju, Pawlu l-Timotju, jgħid aħna soldati li rridu mbagħtu s-sofferenza għall-Vanġelu. Ma tantx ninsema di xi ħajja sabiħa interessanti. Interessanti, ma mhux xi waħda li ħafna immaġinaw. Soldat tajjeb isofri, jgħid Pawlu. Ukoll jitkellem fuq wieħed bl-Ingliż jgħidulu boxer, għaliex il-boxer jiġi buffeted bl-Ingliż. Sewwa, aħna naqilgħu ħafna kontra tagħna. Għal min irid jimxi wara Kristu. Pawlu jgħidlek trid tiġġieled. Trid titqabad. Trid tiġri din il-ġirja. Trid iżżomm sħiħ sal-aħħar. Trid tirreżisti. Trid tbati. Ma tantx ġobni l-Evanġelu. Da mhux suppost good news. This is all bad news. Trid tkun dixxiplinat. Da kollha kliem għal min jixtejjaħ dixxiplu. Issa, ħanilkom għaliex bosta għaliex Malta sejra lura bħal gran spiritualment. Għax il-Knisja mejta, mod ġenerali, evangelika inkluż, kattolika, protestanta. Tejbli, kawxaħat għeddu għalik, għeddu għalik, jataħi. Malent ma jeddoppju. Għax għeddu għalik. Għax il-mejjet ma jħux għalih. Il-mejjet fi Kristu jisma, jarbel u għarbilni mulej. Allura, int mejjet, pastor, int ok? Lejna qiegħed fil-proċess. Għad niġi proċessat. Imma marriċ niskuża li l-nifsi. Jekk nizbalja ngħidlu mulej ħfilli ejni ħalli nitgħallem minna di. Bħal mettilkom fil-weekend. Jekk tiżbalja u titgħallem minna, tiġi lezzjoni. Jekk tiżbalja u terġa' tiżbalja u terġa' lezzjoni, terġa' tiżbalja, inti ta' min itħasrek. Għax jekk titgħallem mill-iżbal għalmenu inti issa kellek lezzjoni tajba. Imma jekk inti ħadd tiskuża l-iżbal, mela inti iblaħ. Hekk issejjaħ il-Bibja. Aħna nitgħallmu mill-iżbalji blajnu natalla. U konna mbagħad għalhekk ikollok it-testimonjanza x'inti tgħaddi minn test, u mbagħad ikollok testimonjanza jekk tgħaddi mit-test. U ma' Kristu titgħaddih it-test qabel ma titol għal-livell li jmiss. Alla jżob ħafna repeaters. U għalhekk aħna, pereżempju, ħanejt xi ħaġa fuq il-Knisja Kattolika b'mod ġenerali. U ħankun onest, ħankun ibbilanċjat, mhux ħankun bias. Hemm ħafna nies fil-Kattoliċiżmu li jħobbu lil Alla. Però fit-tmexxija tal-Knisja għaliex għad baqgħna nisimgħu saċerdoti milli jitkellmu minn flok jivanġelizzaw u jxandu l-Vanġelu jitkellmu bħal gurus. Aziz is-off tal-Knisja Kattolika ta' pajjiżna Malta u Għawdex. X'inti tagħmel b'daw in-nies li qed ifixklu ħafna nies mit-triq tas-salvazzjoni u magħhom huma ħajmorru dritt l-infern u qed jieħdu ħafna Maltin magħhom. Għaliex ma tqaċċathomx minn hemm daw il-gurus. .
As is-off, inti taf min huma daw. Għaliex jekk jien bħala is-off fi Knisja Evanġelika Apostolika Karizmatika jien is-off. Is-off tfisser li inti għandek leaders mexxejja oħra taħtek u knies oħra taħtek, dak is-off. Mela jien is-off, jekk wieħed mill-leaders jien li jiena ordinajt taħt min jien ġejt ordinat, jibda jipritka l-ereżijiet u sena wara sena dan ma tbiddilx imma jibqa' jipritka il-New Age u l-ħmerijiet u l-ereżijiet u d-da fajnej Alla kieku jien innezza u nqaċtu u ngħid il-Malta kollha da ma jirrepreżentax il-Knisja tagħna. Biex meta tisimgħu fuq il-televiżjoni ma taħsbux li da titkellem għal Kristu jew għal Knisja. Imma peress li intom ħallejtuhom minn dawn in-nies, ħafna tiġu żvijati. Għax iktar forsi jew tibżgħu mill-bniedem milli tibżgħu minn Alla. Jiena mhux qed nitkellem fuq nies li żbaljaw u nidmu għax dak kieku kulħadd. Imma titkellem fuq nies li qed jippritkaw l-ereżijiet dottrinali eretiċi ġifieri kif tistgħu iżommuhom għaliex iżommuhom fil-pulpti. Jiena għadni qatt ma smajt nies jiġu mkeċċija mill-Knisja Kattolika. Intom smajtu b'xi ħadd? Minn hawn ġew mkeċċija nies. U minn knejjes li huma vera apostoliċi jiġu mkeċċija nies. Nidejlek għaliex? Apparti li Ġesu f'Ġwanni kapitlu 6 jgħidilkom kien hemm bosta dixxipli għax ġew offenduti qallu tistgħu titilqu intom ukoll kollha kemm intkom. Imma Pawlu wkoll keċċa nies mill-Knisja. U taf kemm itihom ċans? Maximum 3 times. Mhux 10 snin. Dik kienet tagħlima lija. Min jifhem jifhem u min ma fehmx m'għandekx għalfejn tifhem. Tliet darbiet. Titu 3 mor qrawha minn vers 10 quddiem. U issieħ darba u jaħseb darbtejn. U t-tielet għidlu exit sign. Fl-ewwel Korintin 7, Pawlu jitlob biex jitkeċċa xi ħadd minn ġewwa l-Knisja biex issir miegħu dixxilpina. Għax jekk ħażommu tħallih ikompli serbija, da mhux talli mhux ħajsalva, imma tal ħajtfa' ruxmat oħrajn miegħu li qed jaħsbu li it's okay li jagħmel dan id-dnub. U dan kien raġel li kien qed jorqod mommu. Tħabbru x'raskom, Malta di tista' tagħmilha. U hemm ħafna liġijiet li daħħal il-gvern li għandna preżenti, ma jfissirx għax il-mulej, ma jfissirx għax il-gvern jgħaddi liġi, ifisser li hija approvata minn Alla. Mhux kull ma il-gvern jgħidha liġi ġiet Alla qal ammen fuqha, moħħkom hemm. Il-żwieġ ta' bejn nies tal-istess sess, il-gvern għamilha liġi. Għalla jajna Alla u għannis Alla hija abominazzjoni. U dik ma titbiddel qatt. Tista' tieħu għalik kemm trid. Imma m'hemmx vera dixxipli jew jekk xi ħadd jgħid xi naqra verità tal-qulu ħalqu u teżiljawh. Dik mhux dixxiplina, dak manipolju, dak huwa seħer fid-dar t'Alla. Witchcraft in the house of God. Fl-ewwel Korintin 6 Pawlu jitkellem kif hemm it-tribunal tal-Knisja. Hemm it-tribunal fil-Knisja. Tafu li hemm il-Knisja għandha tribunal? Ftakru li aħna saltna. U hemm it-tribunal biex ċertu affarijiet jiġu meħuda passi fuqhom. Imma mhux il-gvern jiddilja magħhom, għax aħna gvern ieħor. Il-Knisja gvern ieħor, u gvern ola. U dal-gvern ma jiġix elett bil-elezzjoni, dal-gvern jiġi elett minn Kristu ir-Re tar-Rejiet li ma jneħħi ħadd.
Mela fil-governanza ta' knisja hemm tribunal, hemm qorti. Biex meta jkun hemm xi ħadd out of line, jiġi mwissi darba, darbtej, u mat-tielet darba bye. Issa, believe it or not, peress li ħafna minnkom qatt ma rajtu ħafna f'Malta qatt ma rawhom dawn l-affarijiet. F'dil-knisja rajniju. Forsi taħsbuha xi ħaġa ħarxa. Mhijiex ta' taf li dik hija mħabba? Taf għaliex hija mħabba? Għax dak l-istess li keċċew il-barra mill-knisja. Meta ġim keċċi nidem, qabel ma nidimx. Allura ġim keċċi u shamed in front of all the church. Min għandu widneħ biex jisma' ħajsma' xed jgħid il-mulej. Mbagħad nidem. Mbagħad wara li nidem Pawlu qallu għen il-qaħlu għax issa nidem. Tifmu, mela d-disciplina tgħinek tibqa' salvat sal-aħħar. U jekk inti ma dex id-disciplinatu minn għalik li għax qed inħobbuni għax ma jħobbunix jew ma jħobbux jew ma jħobbux il-dikom. Inħobbu l-kulħadd. Imma mħabba vera, taf x'inhi t-tifsira ta' mħabba vera? Disciplina. L-iben jiġi ddixxiplinat. L-leġittimu jiġi spoiljat. Tinnejdilkom xejn il-Bibja? Morru fil-Ktib tal-Lut, kapitlu 12. Issa, jekk inti tuħu għalik, twaħħalx fija, xtejt il-Bibja. Lut 12. Għednu peċir li jintom kollha kwieti, tisimgħu u tarblu. Jekk inti m'intix iddixxiplinat, int ma tikkwalifikax għas-salvazzjoni. U dawk huma n-nies li Kristu jwissi lili, jwissi lilek. Kull min jixtieq isalva isma' sew, għax min iħobbok jgħidlek il-verità. Min iħobbok jgħidlek il-verità. U ħobb il-min jgħidlek il-verità. Tħobbx il-min jaraxlek widnejk. Il-bniedem li jrid jimmanipulak ifaħħrek. Il-bniedem li jridek tarak it-trasformat jgħidlek il-verità u jgħinek tkun dixxiplinat. Fil-Ktib tal-Lut kapitlu 12 vers 8, ara xtajt. Barra mela, vers 8. Jekk intom tibqgħu blat wid-dib, dik il-kelma disciplina, jekk intom tibqgħu mingħajr disciplina, bħalma kellhom l-ulied kollha, intom tkunu iskom tfal ta' ħadd ieħor, mhux ulied, però di mhix. Ma fihiex laħam. Tiddu biċċa laħam steak? Kemm minnkom tħobbu steak? Ara ġejja biċċa steak. Morru għand il-ħabib tagħna King James. King James, ħammurru sar ġagbu. Ara xejt il-ħabib tagħna King James. Ma tantx inżuru ta' spiss, imma nħobb naqra bil-King James xi kultant speċjalment meta tistudja. Għax il-King James vera jitkellem ta' reali hu, ekku, jogħġbok u ma jogħġbokx diki. Ara x'inhu ġej? Żomm kulħadd għandu seat belt on? But if you be without chastisement, therefore, all partakers, then are you bastards and not sons. Dawk ta' bla disciplina, King James iżejħilhom bastards. U issa jaqbdu biċċa minn daw il-video, u forsi ma nafx, għal-min ħajaqbdu jgħajtu bija u jgħidulu. Imma nfakkarkom
li din qed nitkellem ma' nistalla li jħobbu l-Kristu jixtiequ jkunu salvi u jekk inti tawwaċ il-Vanġelu qed inwissik kundanna talla fuq rasek. Bil-Malti bal. Il-Bibja tgħidna dik daħi. U hekk tfisser fil-Bibja. Ejja nibdew naqrawha mill-bidu issa. La darba aħna l-koll għandna madwarna sħaba kbira ta' xhieda ejjew nwarbu minna kull xkiel u kull nupli mal-ajri fi xkilna. U b'qalbna qawwija nibqgħu niġru triq tal-prova li għandna qudiemna. Nżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu li minnu tibdaw fih timtemm il-fidi tagħna. U li flok il-għena li kellu quddiemu għata s-salib bla xejn ma qis il-għajb tiegħu u issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron tella. Aħsbu mela fih li qatt għall-oppożizzjoni kbira min-naħa tal-midinbin biex ma tejjewx u ma taqtawx qalbkom. Sa issa fil-ġlida tagħkom kontra d-dnub qatt ma żammejtux hekk ibes li wasaltu biex xerrittu demkom. Nsejtu għal kollox il-kelma ta' twissija li qalilkom bħala wlied. Li intom, ibni, la twarrabx it-twiddib tal-mulej. Ġifieri la twarbux id-disciplina meta jkollok opportunità li tiġi ddixxiplinat. Il-qaħħa jekk inti jibben. Jekk inti bint. Kulħadd jgħid warajja d-disciplina il-ħabiba tiegħi. Ja verità huwa. Il-disciplina hija l-ħabiba tiegħi. Inti tibqa' salvat. Inti trid meta ara xi darba tridu ma tix ħadidher quddiem Alla. Jew jgħidlek mur minn quddiem jaxilek jiena ma nafekx. Jew jgħidlek idħol fil-ġid u lena l-estejtlek ja għaddej fidil. U biex tibqa' fidil, tkun iddixxiplinat. Ma tistax timxi bil-ħass u bil-gass. Jiġifieri ħajkollok bil-fors tagħmel moħħkom hawn. Ħanejdilkom xi tfisser disċiplina, ktibha jekk qed tikteb. Disċiplina tfisser li anke meta ma jkollix aptit nagħmel dak li suppost jien għandi nagħmel, anke jekk ma nħossix, anke jekk m'għandix aptita, nagħmelha xorta. Dik tfisser bnidem id-disciplinat. Għaw xi ħadd atleta hawnhekk għandna atleta. Rebbieħ ta' Malta, grazzi Mulej. Grazzi Ġesu u rebbieħ doppju għax rebbieħ fi Kristu u rebbieħ fil-ġiri. Ġeżrit Camilleri. Malta tafu bħala the runner-up, għax he's always running and up. Ismawni. Brother, konna rak titrenja fuq il-Facebook lilek. Tiġri, rota, push-ups, sit-ups, xiktar, brother, tom minn bahar għal bahar. Insomma, u dik disciplina, dejjem kellek l-aptit? Le. Ma jkollokx aptit Ma jkollokx aptit. Immaġin, mux tuħax is-illum ta' is-sajf u l-bahar sħun. Fil-kesħa irħa, tmur tom kull jum. U tmur il-ġim, u tmur titrenja, u tmur tiġri, apparti li ma tistax tikol il-pasta ekstra. L-ebda minnhom għamela bil-ħass. Għamela ħassa u ma ħassix. Għamela għax kemm bżonn jekk kien nilħaq lan li għandi f'moħħi biex inkun atleta professjonista u rebbieħ. U xejlek il-mulej. Jekk inti tibqa' sal-aħħar, trid tibqa' dixxiplinat u tgħid il-dal ġisem x'għandu jagħmel, anke meta jkollu aptit jagħmel il-kontra. U tgħid il-dal il-sien x'għandu jgħid, anke meta għandek bżonn għandek aptit tgħid il-kontra. U għalhekk inti taqra l-Bibja mhux jien ma naqrax il-Bibja dejjem ma ġkolli aptit.
ħafna darbi naqra l-Bibja għax hekk hemm bżonn għal-ġid tiegħi stess. Nitlob mhux għax ikolli aptit, nitlob għax hekk hemm bżonn. Passi inkun naħseb li inti l-ħin kollu titlob. Kemm inti mqarraq? Intu rajt jew. Le mhux il-ħin kollu nitlob. U laqqas il-ħin kollu naqra l-Bibja. Nista' ngħidlek forsi il-maġġoranza tal-ġurnata kuljum il-maġġoranza ħsibieti huma fuq Kristu fuq affarijiet ta' Kristu iwa. U mhux il-ħin kollu inkanta ħalleluja ta'. Xi kultant ikolli ftit inkanta ma xi disk oħra. Tifhem? U għax id-disciplinat, dik id-diska ma ndoqqix. Imma x'jiena d-disciplinat. Mhux għax m'għandix aptita. Allura għax id-disciplina tal-libni nagħmel li anke jekk għandi aptitxa xi ħaġa u di mhux sewwa qudiem Alla, mela ma nagħmelix, anke jekk irrida. Kemm tidher tajba sak il-frotta. Ħataqali zaqqi. Amen. Min jaf kemm il-darba nkun qed insum u xi ħadd jiġi joffrili xi pasta mill-inħobb jien. Ja kattif! I rebuke you in Jesus' name. Imma xina disciplinat. Ara, l-lejla siħ bjaw, kif tħanna għalli pastor, għandek paġġa kejk l-lejla. Għetlu, brother, ħanti għalilek il-parti tijaj. Mux għax ma nħobx il-pasti, ma nħobx il-pasti kolla, għani do kifini. Imma, meta jena namil deċizjoni, rrit insomma, fusta. Issa jek jena nikol il-pasta, mux għed namil dub ta' qudiem Alla, imma xie tallimt. Tallimt l-impax il-ġisem, għax kellu għabti. Nizzi. Iġveri jek għal dawk li ħatta xi darba kontu tissumu kiltu ksirtuha dak mhux ġnub. Sempliċement inti ma tallimx tkun disciplinat. Allura jekk inti ma tkunx iddisciplinat, jarra lilek. Għalik għaru, mhux għalija, mhux għax ġnub quddiem Alla. Insejtu għal kollox il-kelma ta' twissija li għalkom bħala ulijiet li intom. Ibni la twarrabx id-disciplina ħasra tal-mulej. La taqtax qalbek meta jċanfrek. Taf li parti mix-xogħol tal-pastor li ħafna ma jagħmluhx li huma pastors u rajja u assessuna saċerdoti ma jagħmluhx. U għalli ċanfar. Jina l-pastor ħsibtu just he's a lavi-davi. Lavi-davi tiegħek qalbi huwa ir-raġel u l-mara tiegħek mhux il-pastor. Mhux qed ngħidlek mhux ma kux lavi jew loving. Imma x'tinterpreta loving? Skont Kristu loving parti minna hija disciplina. Sewwa? Għax il-mulej jwiddeb lil minħobb. Il-mulej jiddisciplina lil minħobb. Jolqot lil min ikun jilqa bħala ibnu. U għall-edukazzjoni tagħkom li intom qegħdin dbatu. Ġifir meta tbati d-disciplina, xid-disciplina mhux sabiħa, meta inti tkun jekk inti tittella l-muscles u inti tmur il-ġim u f'din isħana u nqata' d-dawl u m'hemmx air condition u inti xorta tkun disciplina tmur il-ġim. Dak il-ħin mhux qed jogħġbok id-disciplina, dak it-training li inti kommettejt lilek innifsek għaliha biex tagħmlu. Taf li ħafna ma jmorrux il-ġim għax huma żiena. Imma taf kemm nixtieq inkun toned u nonqos. U jaħasra, u jina mmur il-ġim f'mokki. Jekk trid ġisem, dak il-ġisem titħaddmu. Issa Alla jħobbok kif int. Imma hemm nies oħra madwarek li tittoġob u ma nidħolx fid-dettall. Alla jarak fl-ispirtu. Madwarek le. Min irid ma jħaris. Taf xi tfisser dik? Għax intant jiena żjien. Li ma jimportanix jaħseb ħadd ieħor. Isimgħu naf li hawn min għandu challenges iktar minn ħadd ieħor. Imma d-disciplina hija l kulħadd. Naf. Amen?
U ħafna ma jaslux fejn Alla jridhom jaslu propju għax m'għandhomx disċiplina ta'. As simple as that. Jekk tara atleta, jirnexxielu atleta għax huwa ddixxiplinat. Eżis aħwa, ħanejdkom aħwa. Jiena naf, meta jiena kont nisfem ballerin professjonist, kien hemm nies li ballerini li bħala talent kienu iktar minni, bħala talent kienu iktar talentit minni. Inti tarfu minn għandu talentu le, da bħalma taraf kantant. Dak tajjeb imma dak tal-bliħ. Sewa, imma unuk li jkun tal-bliħ tawek ma jkollux disċiplina u jitrenja. Unuk li għandek ġisem perfett tal-ballerin u ma titrenjax u ma tkunx id-disciplinat. Kien hemm ballerini men, jiena kont irid nagħmel sigħat biex nistreċċjaw nġib u daw jidħlu. My goodness gracious, da qasam il-warm up diġà lastiku. Ikunu naturali. Kollhom tifhem, imma ħanejlek min jirnexxielu. Min kien disciplinat. Id-disciplinat jirnexxielu ta' mhux min għandu talent. Issa li kieku jkollok it-talent u d-disciplina ħad tkun bomba. Kollok it-nej. Imma s-simbili inti għandek kiterra u ma tmurx tallima. Mhix ħadibda ddoq għax ħares lejha ta' qalbi. Alla u l-kiterra taf x'inhi tiegħek hija Alla tak talent, tak istrument. X'qed tagħmel bih biex inti dan tużaha l-glorja tal-Alla? Nara, nammira nies li huma disciplinati. Jekk inti tikber fi Kristu, ma tiddajjifx fi Kristu, ma tibdix tibret fi Kristu. Ħanejlek, jekk inti tibret fi Kristu, m'għandekx għalfejn tara l-pornografija, m'għandekx għalfejn tmur paċevil, m'għandekx għalfejn tmur tiġri man-nisa jew mal-irġiel jew tieħu droga, kull m'għandek tagħmel hija ma tagħmel xejn. Tibret fi Kristu, tagħmel xejn. U tibret u tmut. Trid tikber fi Kristu, kun disciplinat. Kuljum aqra l-Bibja. Itlob anke meta ma jkollok xabtit. Ejja l-fellowship anke meta tkun ix-xita u l-bart u r-rat u bla sħana u bil-bart u b'kollox. U l-istaġuni kollha. Kun Kristjan ta' ġuni kollha, mhux tas-sajf jew tax-xitwa jew tal-miliet jew tal-Easter. Għax inti disciplinat, taf li inti għandek appuntament mal-mulej. U inti dini għal-ġurnata tal-mulej. Ejjew fl-imkien immorru nfaħru l-mulej fit-tempju tiegħu. U disciplinat. That's it, disciplinat. U taf min Alla juża? Taf min Alla juża l-iktar? Għax Alla jista' juża anke bniedem li ma jemminx fi Kristu. Imma lil min janżew l-iktar? Bniedem li huwa disciplinat. Dak l-iktar li juża il-mulej. Amen. Alleluja. Ħankomplu naqrawha. Qed tuħdu pjaċir? Holy Jesus. Mela. Vers 7 qrajna. U għall-edukazzjoni tagħkom li intom qegħdin tbagħtu. Alla qiegħed jimxi magħkom tawlit minnu tawlit. Minu dak liben li missieru ma jwedbux. Jekk intom tibqgħu bla twiddib u d-disciplina. Bħalma kellhom l-ulied kollha. Tkunu qiskom tfal ta' ħadd ieħor, mhux ulied. Barra minn dan aħna kellna wkoll missirietna tal-art kienu widbuna. U aħna konna nweġġawhom, nonorawhom. Mela kemm aktar għandna noqogħdu għad-disciplina tal-missier tas-sema biex ikollna l-ħajja. Dawn kienu jwidbuna kif kien jidillhom huma. Għal ftit żmien. Imma Alla jwiddimhom għal-ġid tagħna. Iwiddibna għal-ġid tagħna kulħadd jgħid. Id-disciplina li tgħin. Għal-ġid tiegħi stess id-disciplina. Biex aħna niksbu sehem fil-qdusija tiegħu. Bħalet għas-sew li bħalissa kull twiddiba ma tferraħniex, imma tnikkitna. Iżda mbagħad lil dawk li jkunu tħarġu biha hija troddilhom il-frott tal-ħajja mimlija bis-slim u l-ġustizzja. Eżiza, għanilkom storja vera di storja vera. Mela darba kien hemm ġenituri u kellhom iben. Il-missier spiċċa abbandonhom il-ulidu u dil-om miskina jiddispeċini għax ħafna jgħaddu minn dawn l-affarijiet spiċċa tellet il-bina weħda.
Mal dat tifel qatt ma ddixxiplinatu. Minn mindu kien żgħar kien jisraq. Di storja vera. Kien jisraq. U minflok kienet tgħidlu naughty boy, pastas. Kienet titħaq u kienet tigustah. Meta beda jikber u beda jisraq, beda jġib għalih u għall-ommu. U minflok id-disciplinatu, kienet tgħidlu ara xi ħlew, ara ġibklu ara. U kienet tigustah. Taċċuċ li kienet. Safreta wasal għax inti dnub dejjem jikber. Sakemm wasal għamel xi ħaġa tan kbira di storja fl-Amerika. U serja, qatel il xi ħadd u spiċċa l-ħabs taħt il-pena tal-mewt. Huwa u jidaħluh biex jixxukjawh fuq dik il-mejda tal-mewt u jixwuh. Qalulu x'inhi l-iktar l-aħħar xewqa li tixtieq. U qalulu nixtieq nara l-ommi. U ġabu lill-ommu u qalla ma. Qalla qabel ma joqtluni important busek intik bewsa. U kif ħajbusa gidmila wiċċa, qaċtila wiċċa. Għalklu għaliex għamet li hekk. Għalklu għalla ma xina l-lum jgħataw għax inti li qatt ma ddixxiplinajtni. Storja vera ġewwa l-Amerika dik. Ġenituri li intom titħassru għax miskin jaħassu dak ma jafx. Balalu. Li ma tifel ma jafx. Li ma tifel. Illum ma jafux. Number one anka jena ma kont żgħar kon naf. Misir kien jaħsbu li ma nafx ma kon naf. Id-disciplina li l-ulidek. Billi jikbu il-biki tal-kokodrilli tħabbix rase. Lew ħadd qatt ma miet għax bekka. Mhux qed ngħidilkom idbiċċruhom. Qed ngħidilkom iddixxiplinawhom. Alla ma jbiċċirx il-uliedu. Jien qed ngħidilkom pereżempju waħda mid-disciplina li tfal tiegħi tgħix kif jisserjaw kif ngħidilhom. Għandek ġimgħa mingħajr tablet. Jibdew jimmanifestaw. Okay, daddy, okay. It's amazing. U jekk tgħidulhom mingħajr tablet tara ma tmux lada, jew ħasra titħassru ħara ħantielu. Qed tispoljaħ u tħassru vera. Le, li tfal tagħtuhom xkull ma jitolbukom. Mhux qed ngħidlek ma tuhom qatt li jitolbukom. Amen. Żommulhom, iddixxiplinawhom, għallmuhom fuq il-ħażen li hawn madwarna għax ħajfaċċjawh xorta waħda. Imma tallimulhom bħala ġenituri int mod u jgħallmuhom minn xi ħadd li laqqas jaf hekk hux raġel jew mara jew jekk isar xi krokodil jew xi farfett il-lejl. Għallimulhom int bħala missieruhom. U għidilhom x'jgħid Alla u x'jaħseb Alla fuqhom dal-affarijiet. Mbagħad taraw kif ikunu armati sa sninhom u ħadd ma jikkonvinċihom bil-ħmiġ u l-perverżjonijiet. Amen. Thank you Jesus. Fil-ktieb tal-Proverbi 13 vers 24. Ejna raw għadi malaj. Praise and worship team, come. Proverbi 13. Kemm hija prezzjuża d-disciplina. Meta ommi missieri kienu jiddixxiplinawni, bil-kemm ma ngħidilkomx ommi kienet iktar disciplina miegħi. Edem nara llum. Dakinhar ma kontx nieħu pjaċir. Illum ħanejlkom ħaġa. Ħanejd il-ommi laqqas taf li ħanejdilha llum. Qatt taf x'ħanejd. Meta jiena kont ngħix waħdi single l-Amerika, u ġieli ġewni tentazzjonijiet biex nagħmel id-nubit kollha tad-dinja, taf kont niswa jidwi f'widnejja it-twissijiet tommi. Grazzi ma. Bis-serjetà ngħidilkom. Tgħidli Alla le,
Alla le, ftit, għaxina kont imrobbi kattolku u l-assessin li kont namela magħhom kienu jagħmlu għar mid-dnubiet li kont nagħmel jien. Sorry. Is the truth. U kont naf bijom dil-bicċa xogħol, kont naf li qed jagħmlu x'kienu jgħiduli. Kienu jiġu jqerru għandi msieken. Kienu jqerru għandi, mhux ħanikxifu għax rara hija sigrita. Għaddilhom. Mhux tab xejn il-ħmix li hawn fid-dinja għax ħata fil-Knisja. Għax inti ma tistax torqod mal-għadu u mbagħad keċċi l-għadu barra għada. Proverb 13, vers 24. Isimgħuni, Kristjani, għaw preżenti River of Love fuq Facebook, YouTube u daw kollha li veru jħobbu l-verità. Għal darbohra dan mhux il-messaġġ mhux għal kulħadd, da huwa għad nistalla biss. Mela jekk ħataqbad xi ħaġa milli jingħad barra mill-kuntest Alla jiġġudikak. F'isem Ġesu Kristu. Isimgħuni. Jekk kif jien ħankun ċert li jien disċiplu vera. Inti tħalli l-kelma biss tiddetermina lek ħajtek. Għax jekk il-ħassa tiddetermina lek ħajtek. Xrajt iddetermina lek ħajtek. X'ħassejt iddetermina lek ħajtek. X'qallek ħaddieħor iddetermina lek ħajtek. Il-bniedem ta' Kristu Ġwanni 8:32 Ġesu qalulhom jekk tridu tkunu disċipli tas-sew tiegħi. Taf x'inhi? Mhix daqshekk faċli, mhix daqshekk diffiċli actually. Biex tifhimha, biex tagħmilha aktar diffiċli. Min minnkom tridu tkunu disċipli vera tiegħi? Hija li żommu il-kelma tiegħi. Id-deċiżjoni li qed nagħmel jiena fuq li ma kelma qed neħodha. Jew għax smajt, jew għax qaluli, jew għax hekk ħassejt, jew għax weġġajt l-ego tiegħi. U jekk terġa' tagħmilha nerġa' weġġaħulek, anzi rid noqtolulek kollu. Ħanamillek pjaċir, ħassalva. Għax l-ego tfisser mi. U jiena mi, suppost, mejjed fi Kristu għalija x'naħseb jien x'irrid jiena x'inħoss jien. Għalhekk kumbat knisja tikber? Għalhekk kumbat knisja tiġi viżitata bil-glorja t'Alla? Għalhekk! Għax il-Bibja tgħidlek li jekk aħna nilqgħu id-disċiplina u itina l-grazzja li naqsmu mal-qdusija mal-holiness tiegħu u mal-glorja tiegħu. Amen? Kemm nagħmel affarijiet u mhux qed ngħidilkom ma nisbaljax għax tafu li nisbalja wkoll, imma kemm ikollu nagħmel affarijiet biex amħabba d-disċiplina. U ma jiddispjaċinix għax nista' ngħidilkom li Alla berikni u dejjem berikni u iktar ma nitgħallem inkun dixxiplinat, iktar ħajkompli jberikni għax dik hija l-weda tiegħu wara kollox. Alla qatt ma jgħidlek għamel xi ħaġa għal xejn. Apparti li tgawdi minnha inti, Alla dejjem ibirkek u jippromowtjak. Amen? Vers 24. Min iżomm lura l-bastun jobgħod lill-ibnu, ma min iħobb jieħu ħsieb iwidbu. Jekk inti tħobbu lil uliedek, jekk jiena ħanħobbkom bħala uliedi fi Kristu bħala pastor, jekk jiena isqof u dawk li huma taħti bil-grazzja li Alla fdali għall-glorja tiegħu mhux għax jien perfett ma huwax perfett. Li jekk jiena huwa fid-dmir tiegħi u fid-dover tiegħi quddiem Alla u rrid nagħti rendu kont l-Alla għalih li jekk inti ħataqbes il-linja ħan iddixxiplinak u ħanejlek you're out of line. Bimħabba ħanejnek tikber minna, imma jekk ma tismax ngħidlek hemm lek żiksajn hemmhekk. Li l-isqof hekk irid jopera. Mhux hekk opera fil-Bibja? L-Iskritturi hekk jgħidlek tagħti opera u da. Intom ġili qed tummali x'Alla
kif jiddixxiplina l-poplu tiegħu fil-passat. Tinsiex il-poplu tal-Alla huwa msejjaħ għall-glorja. Mhux ġast biex jibnu t-tinet. It-tinta x'inhi l-iskop tagħha? Biex jilqgħu fiha il-glorja. Amen. Imma darba kelli mistoqsija għaliex mulej dak il-pajjiż qtiltu. Ftakar li fl-aħħar mill-aħħar kollha minn Adam u Eva ħarġu u mbagħad meta ġiddu l-uvju kollha ħarġu minnu terġa'. Isimgħuna moħħkom hemm. L-imħabba tal-Alla tiddixxiplina u tipproteġi lil dawk li jħobb. Ma jekk inti għandek 5 ulied u wieħed minnhom qed jgħeddet il-ħajja tal-erba' l-oħra. Da qabli tħobbu li għeddet idu. Ma tittammilu xi ħaġa ta' għax ħajqridlek l-erba' l-oħra. U meta inti għandek mexxejja spiritwali għax irridu nieħduh għax irridu nuru l-ħnina. Skur. Allura inti qed turi iktar ħnina ma' dak li qed jabbuża minn ma' dawk li qed jiġu abbużati. Men int korrott, men int kompliċi. Għallek jagħmel ara kulħadd jidħol fil-ġenna ħanħenna likom. Kieku l-ġenna ssir l-infern. Amen aħwa? Grazzi Ġesu. Ejn nitolbu, kulħadd ibaxxi rasu. Ikun infaħħar ismek mulej. Tkellem mal-mulej. Intom li qed taraw u tisimgħu. Ġesu jitkellem li min irid ikun dixxiplu irid iqissew il-mixja tiegħu ma' Kristu. Mattew 8:18-22, Luqa 9:57-62. Fil-Bibja il-kelma convert jew convertit tissemma 6 darbiet. Kristjan 3 darbiet. Kredent 7 darbiet. Disċiplu kważi 300 darba. Għamlu disċipli. U ibda minnek, Ibda minni. Ipproteġi l-merħla minn l-pup, minn dawk li jridu jħarbtu, dawk li ġew mwissa darba, darbtej, 200 darba, dawk li ma merħla ta' 200, 300, 400, 500 metruħ taħlisija. U ma dal-wieħed jew nej taħli ġimatej. Le, ma jistax ikun. Xi ħaġa mhux idasej. U meta ngħid il-kelma taħli mhux taħli, tqatta' ħinu. Tuża ħin, mhux sewwa. It-tagħlim għal min irid jitgħallem. Ma tix titgħallem? Għal xejn tiġi mela. M'intix ta' Kristu, il-bniedem ta' Kristu irid jitgħallem kif ikun dixxiplinat. Morru għalmuhom ikunu dixxipli. Imma jitgħallem min irid jitgħallem, min ma jridx jitgħallem. Ma tistax tgħallmu. Jiena nħobb dejjem ngħid hekk. Il-verità jsiba biss min iħobb il-gideb. Sorry, thank you, skużani mulej. Il-verità jsiba biss min jobbot il-gideb. Mela, ħanerġa' ngħid, il-verità jilqawha dawk li jobbodu il-gideb. Is-sewwa jilqawha dawk li jobbodu il-ħażen. Jidħlu fil-ħajja ta' dejjem dawk li jobbodu dak li jobbod Alla. Alla jħobb il-kulħadd. Imma Alla ma jħobbx kollox. U jekk inti għadek tħobb dak li jobbod Alla, qatt min taħt taraħ Alla. Ħafna jaħsbu
li inti s-salva jekk kun taf il-Alla, jekk kun taf il-Kristu. Żbaljat. Inti s-salva jekk Kristu jkun jaf lilek. U jkun jaf lilek jekk inti tilqa' d-disciplina bħala ben. Jekk tirrebella lilek jiena qatt ma kont nafek mur minn qudiemi. Ja raġel ħażin, mara ħażina. Bl-Ingliż li int tagħmel il-ħażen bil-Malti, imma bl-Ingliż toġobni aħjar. You who practice lawlessness. Ejn nitolbu flimkien. Min qalbek itlob warajja, inti fejn inti? Televiżjoni, YouTube, Facebook? Please. Ħalli l-kelma talla titrasformak. Kollha kemm aħna għandna bżonn. Id-deċiżjoni li qed tagħmel f'ħajtek. Fuq xi xed timxi? Fuq il-ħass, ċirkostanzi, jew fuq il-kelma ta' Kristu. Ġwanni, 8:31 u 32. Jekk intom tridu tkunu tassew id-disċipli tiegħi, mela żommu l-kelma tiegħi u għamluha. Dak ħajamlek disċiplu. Kulħadd jitlob jgħid Missi Qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Spiritu Santu, kellimni. Illum tkellim ċar mulej bil-imħabba. Għax inti tqisni bħala ibnek, bħala bintek, li ma tridnix niġġarraf. U għax narfek bħala l-missier tiegħi tas-sema, nilqa' t-twiddib tiegħek, nilqa' d-disċiplina tiegħek u ngħidlek għamel minni dak li trid int mulej. Mhux dak li trid jien. Xi trid int, mhux xi trid jien. Spiritu Santu, opera fija. Dak li hemm fija li inti tobot, għaqilhom minn ġo fija. U għallimni nobod dak li tobot int, u għallimni nħobb dak li tħobb int. U lilek minn qalbi mulej. Nitolbok biex din il-ħajja ewlenija tiegħi li għandi iġġiblek glorja u nur. Fej żbaljajt aħfilli. Fej dnibt aħfilli. Natik Missi Qaddis kull glorja u tifħir. Grazzi ta' Ġesu Kristu għax permezz tal-grazzja tiegħu jien salvat. Grazzi Spiritu Santu li inti tgħinni biex nġib frott tal-ġustizzja fi Kristu. Ejni mulej fid-djufijiet tiegħi. Ma rridx niġġustifika dak li inti tikkundanna. U ma rridx nikkondanna lil dak li inti ġustifikaj. F'isem Ġesu. Għadda kollha li intom fuq YouTube, Facebook, televiżjoni. Jekk xi ħaġa forsi offenditek, weġġatek, arsitek. Għajdu grazzi mulej. Grazzi mulej. Sinjali taħdem fija, sinjali għadek ma spiċċajt xogħol fik tiegħi fik u fik tiegħi fija. Il-mulej birikkom, il-mulej ħariskom u il-mulej tiegħi grazzja li tkun vera disċiplu ta' Ġesu Kristu. Amen. Narakom, ċarċaw. Halleluja. Għajan bil-wifqa zaħwa. Ekkaw xaħat.